L-imprenditur Malti Jorgen Fenekin wieħed mill-Maltin li fl-2015 attendew għat-tieġ tal-Chairman tal-Bank Pilatus Sayed Ali Sadir Ħaxemenejad. Fenek, li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju tad-Defne Karwana Galizja, kien parti minn grupp ta' Maltin li kien jinkludi wkoll lill-Prim Ministru Joseph Muscat u lill-Kiċ Kembri, l-ex Chief of Staff Kastilja. Waqt li Muscat u Xkembri kellhom jammettu li kienu preżenti għal dan it-tieġ wara l-inkixfu, sissa dejjem inżammuh bil-fatt li magħhom kien hemm ukoll Jorgen Fenek. U mal-koll għadu fl-istess lukanda l-Ussuża li ħalla salihom l-Iranjan li qed jinżamm taħt arrest fl-Istati Uniti fuq diversi akkużi li għalihom qed jirriskja sentenza ta' għomur il-ħabs. Dawn id-dettalji kienu żvelati mis-sit l-Avin Malta fl-istess jum li ġurnal ieħor il-Malta Today żvela li l-imbiberija bejn Kiċ Kembri u Jorgen Fenek saransitra waslet l-imprenditur Malti ħallas 24,000 euro għal kura li kellu bżonn l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru. Iżda l-Prim Ministru Joseph Muscat qatt ma semma li sifer ma' Jorgen Fenek għandu se dejjem qalbiss li huma ltaqgħu riċentament b'kombinazzjoni meta nsertaw fl-istess attività. Il-Bank Pilatus illum il-ġurnata jinsab magħluq fuq akkużi serji ta' ħasil ta' flus u li serva lil diversi persuni esposti politikament fosthom politiċi tal-Azerbajġan. Minkejja dawn l-akkużi serji, l-awtoritajiet Maltin baqgħu kaxkru saqajhom u kien biss xhur wara li ddeċidew li jieħdu azzjoni u jissiġillaw dan il-bank. Sakemm ħadu azzjoni, Ħaxemenejad kien diġà ħarab mill-pajjiż.